salì però.
Poi gioca al piano. Do you see the like joint path?
quindi ok. Attenzione, c'è va bene qua? No, immagino una prova. Hai دخلني كل شيء قاعد عند النشار عند النشار صادق شارع بوليس واحد بس واحد خلاص بعد فوق خلاص بعد فوق ايوه فعلا
Salib però. Aż mosty! Mosta
Verament illum ġurnata speċjali imma ġurnata mhux bħal oħrajn. Minħabba da traxxix tax-xita tikonna naġlu naqra. Imma din waqfa ma nistgħux naqbżuha. L-ewwel qed nirringrazzjakom li bqajtu magħna tant numerużi u anke dawk li qed isegwuna mid-dar. Grazzi ħafna. Biex inħaffu lejn il-Knisja ħanaqbżu il-qari tal-atti, jiena naf li intom kollha ħadtu sehem fl-Ewkaristija llum u smajtuh fil-Qudiesa, imma nixtieq nistedinkom li d-don kbir li ġabilna San Pawl il-fidi tagħna fi Kristu nerġgħu inġedduha b'mod personali billi ngħidu il-kredu ta' Niċea li dis-sena l-Knisja ċċelebrat l-1700 minnu tiegħu il-Papa mar il-Turkija wkoll biex jiċċelebra propju din il-ħaġa kbira l-arfin tal-Knisja tal-Misteru tal-Trinità li għandna nġedduha kull nhar taħt il-Knisja wkoll. Imma llum nixtieqkom tagħmluha b'mod konsapevoli u personali biex ngħidu iva jiena rċevejt il-fidi, jiena rrid ngħix il-fidi u jiena irrid ngħaddi lill-fidi. Alla jaghfirlu l-babini il-ġenna. Il-mibki Papa Franġisku kien jgħidilna aħna disċipli missjonarji rridu ngħaddu l-fidi tagħna lill-oħrajn. Għalhekk nistedinkom biex ngħidu l-kredu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissem minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw, Alla veru minn Alla veru. Imnissem mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-sewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina bata ta' Ponzju Pilatu mietu tifnuh u fit-tielet jum qam minn bejn il-wies kont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' bil-glorja biex jagħmel ħaq bil-ħajjin u bil-mejtin u s-seta tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li jum il-weġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fuqhom il-profeti. U bil-Knisja waħda Qaddisa Kattolika Apostolika nisqalma unija waħda maħfra tal-Turiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Mulej nixtieq nolli talba għal dan il-poplu kollu Malti biex dan id-don sabiħ li inti tajtna sa mill-bidu tal-Kristjaneżmu, dan il-poplu jaraf il-ġawra li il-fidi, jibża liha, jgħixha u jgħaddija l-ħaddieħor. Proteġina mulej mill-ħafna idejat li jippruvaw ibeduna minnek, mill-ħafna modi ideoloġiċi li jippruvaw ibjawna. Għamil l-rabta tagħna ma' Kristu tkun sinċira, tkun vera, għati l-paċi tal-qalb li l-ħuti kollha Maltin u Għawċin. Iqaf l-interċessjoni ta' Missira San Pawl mal-morda ma' min qiegħed fil-ħabs, ma' minnu imnikket jew imġarrab. Jalla aħna nkunu ta' spalla għal dawn in-nies biex ngħixu il-kmandament tal-imħabba li għallimna Ġesu. Issa il-rettur ta' San Ġwan u l-kappellan ħambilkukom fl-imkien. Il-mulej ma'kom u jberikom Alla li jista' kollox, il-missier u l-iben u l-Ispirtu Santu. Inkomplu fil-paċi tal-mulej Ġesu.
Nejdu l-kolonella l-San Paolo. Nejdu fl-imkien, apostlu għaddes Pawlu, għax Alla ħemna l-lina, naufraġġu lilek bħad biex inti konvertina. Kif biddatija kbira, sirt l-ewwel mis-sultana, u ġmil ta' ruħ zejjinna u jgħaf l-jgħamman. Sirna li inti bismawit, il-għaddes ismek, il-disajtmatik, ikkollu tidin bil-samar daflar. ħajdejjem żommu fina, bit-tarpus qawwitiet ħallix lil-min jagħmilha. Is-sirna li inti fis-snawiet jitqaddis ismek li tisarġnatek ikun id-din kif is-samak daflar. Kif uliet Alla għamiltna sefert minn din il-gżira għal tista' lejn ħobna b'imħabba li ġibejra. Lilek għalek nitolbu biex qatt ma trid tinsina kull hemm inġombot minna sibilna dejjem ħnina. Is-sirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek inti saltnatek ikun id-din kif is-sama hekk daflar.
dak iż-żmien Ġesu qal id-disċipli tiegħu: Jiena d-dinja vera u missieri l-bidwi. Kull vera li ma tagħmelx il-frott u jneħħiha, u kull waħda li tagħmel il-frott inaddafha biex tagħmel frott aktar. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minn nfisha jekk ma tibqax fid-dinja, hekk lanqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena d-dinja intom il-frijaj. Min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tista' tagħmlu xejn. Il-kelma tal-Mulej. Oremus, Deus qui nobis sub sacramento mirabili passionis tua memoria benedicussi, tribe quesibus, italos mortuis et sanguis tui, sagra mysteria venerari, ut redemptionis tuis fructu et fructum nobis iugit essentiamus, qui vivis et regnias in saecula saeculorum.
bejn flimkien ikun il-birakata, il-bielek tisem għad-destinu, il-bielek Ġesu Kristu verwalla fil-bnieda, il-bielek tisem ta' Ġesu, il-bielek għal-qalb fil-qazza tiegħu, il-bielek id-dem għal-istija, il-bielek Ġesu fil-Santissimo Sakrament tal-Altar, il-bielek l-Spiritu Santu Paraklitu, il-bielek l-Immortata Marija Santissima, il-bielek l-Qazza Immakulata kull ċessjoni tagħha, il-bielek il-Ruħu tal-Isbaħ fis-sema, il-bielek Santa Marija Verġi Għamon, il-bielek San Giuseppe Barussa s-sissiku tagħha, il-bielek Għalla l-Anġli tal-Qaddisin tal-Għalla tiegħu. Amen.